Għakom lura għal-program fuq 3. U bħal madnilkom aktar kmini, illum għanna mistieden il-Matteus Grasso. Inselmulek. Thank you tal-istadina. Grazzi tal-għajt l-istadina tagħna. Skużawni, Sur Grasso. Grazzi. Peress li ġejt ta' Diġa ħajper minni. Grazzi, Sur. Inti full wait, so. Tajba di Grasso. Jekk ma jaqbaċ ftit ma dak li jkun ma jkunxu. Dejjemek. Mela, Matteus, nisimaw ħafna qlajiet x'tikolx, ma tikolx, x'eżerċizzju suppost namlu jew le, insomma ħafna qlajiet kulħadd jgħid tiegħu. Li huma dawk il-qlajiet li mhux suppost nagħtu kasom jew ma nimxux fuqhom. Proset, mela, l-ewwel qabel kollox ma jeżistix ikel illi għax tiklu wara ċertu ħin ħażin imma x'tiklu qabel ċertu ħin aħjar. Ġifieri nisimgħu tikolx karbohydrates wara s-sitta pereżempju. Eżatt, ġieli imurlek xaħam. Tiklu fl-4 ta' filgħodu, tiklu fl-4 ta' wara nofsinhar. L-istess effett jagħmel. Normalment, issa fuq parir normalment ta' tabib, anke min ibati biex jorqod speċjalment, dejjem inħallu qisu idealment 4 sigħat bejn l-aħħar ikla mhux qed ngħidu sraqt xi lewżata, qed ngħidu kif naqra ħażin u s-sodda biex forsi ma jtellix l-irqat. Però mill-bqija niklu fiex kien niklu l-ikel mhux ħajamel daqshekk differenza. Biex ma jtellifx l-irqat, mhux għax meta ħatorqod ħajaħdem iktar bil-mod. Ġifieri l-lum naħ nitkellem Charlie huwa fuq l-affarijiet jaffettwaw. Le da suġġett vera interessanti. U hemm dieta aħjar minn oħra nisimgħu b'dik id-dieta hemm waħda li aħjar. Proset, l-unika raġuni illi jkun hemm dieti differenti hija biex dak li jkun jgħinuh jimmaniġġja b'modi li jkunu komdi għalih. Mela pereżempju nisimgħu ħafna min jgħidlek kull 3 sigħat. Tista' jekk trid. Però l-iktar ħaġa importanti huwa f'ġurnata jien. X'għamilt l-aktar? Kilt jew ħraqt minnhom. Mela jekk jien nixtieq li nitlef il-weight, idealment dal-weight nitilfu mix-xaħam, jiena rrid nara li qed nagħmel aktar calories out, jgħidulu bl-Ingliż, ġifieri qed naħraq aktar milli niekol. L-aktar li jaħraq huwa l-exercise, naturalment, però anka xaħat bħalli ma jkollux kwiet, Charlie. Ukoll ikun qed niċċaqal u naħarqu. Hyper. Ġifieri ħrafa oħra biex insemmilkom ukoll hija jien għandi l-metabolizmu mejjet jew rieqed. Jew bil-mod. Jew bil-mod tagħmel sens, però mejjet jew rieqed ma jeżistix. Sorry. Ma jistax ikun. Fis-sens idu nkunu barra minn fuqna mejtin biex ikun mejjet. Għax aħna anke reqdin jekk għadha tħabbat qalbi jiena għadni qed nuża għalet tiffunzjona tajjeb ġifieri. Ġifieri dawk in-nies eżempju li jaħdmu fuq uffiċċju jgħidulek għamel ġurnata bil-qiegħda, 8 hours bil-qiegħda. Tajjeb li jifruħu 3 sigħat jew le f'dak il. Jagħmlu li jixtieq qalbhom, basta l-importanti isek għandek il-kont. Mela at the end of the day jien jekk it-target tiegħi huwa li naħraq il-weight, li naħraq mix-xaħam tiegħi. Jiena qed niekol iktar jew qed naħraq. Jekk jiena qed niekol aktar milli naħraq qed inżid. Jiġri jekk jiena rrid nonqos imma naħdem f'uffiċċju. Tajjeb li nikol xorta 3 sigħat imma eżempju wara x-xogħol li mur naħarqu. U x'hekk biex qabel ix-xogħol jew inkella tista' tgħid isma' flok ma nikol kull 3 sigħat kif jagħmlu ħafna jiena nsegwiha jiena stess insegwu pattern ta' intermittent fasting ngħidulu. Aħred. Illi jiena personali nsibni l-aktar effettiv. Illi nibda nikol mis-sieta wara nofsinhar. Ġifieri għandek filgħodu minn mindu qomt. Eżatt. Sa filgħodu xejn. U ħansemmi eżerċizzju imma. Proset, mela, daħħan semmi għal-fejjejni. Jiena personali u ħafna bħali. Meta aħna niklu iktar nkunu qisna lethargic il-kelma bl-Ingliż, iktar slow. Għax il-ġisem ikun anke qiegħed jiffoka fuq li juża jimmetabolizza tajjeb jiddiġisti l-ikel tiegħu. Waqt li jekk pereżempju jiena filgħodu rid intella x-xogħol l-uffiċċju, grazzi għal kafe anke bħalma ġabidna l-ħabib tagħna hemmhekk. Tajnu. Grazzi għal fatt ukoll illi żidna aktar fl-ilma. Dawn huma kollha likwidi illi qed jagħtuna aktar enerġija. L-ilma ma fihx enerġija as such, ma fihx kaloriji, imma il-fatt li aħna nkunu hydrated, ġifieri għandna biżejjed ilma f'ġisimna, ħanaħdmu aħjar, ħanidru aħjar, dak suġġett ieħor imma huwa tajjeb ħafna l-ġilda. Bħal pjanti ilma silsana rridu nsaqquhom, mela kemm importanti li naraw li qed nixrabu biżejjed ilma, u l-kafe jekk jeżisti fat burner in inverted commas, ġifieri jekk jeżisti likwidu illi anka qed jgħin biex jollu l-metabolizmu huwa il-kafeina. U dan, bħalma qed ngħidu fuq kollox, dejjem nieħdu parir ta' tabib, għax forsi min jieħu l-kafe jiġi iktar anzjuż. Jew taqdu roda. Palpitations, ansjetà. Però hemm ħafna minna bħali illi aħna dak jistimulana anka il-brain function ngħidu, ġifieri moħħna jkun aktar sharp. Biex iwieġeb il-mistoqsijiet tiegħek. L-iktar importanti again huwa x'niekol f'ġurnata. Mela jekk jiena mbagħad bej is-siegħa u ngħidu aħna 8 ta' filgħaxija, kilt li kelli niekol, jiena ormai covered.
Importanti il-kalori intek li tieħu, biex kif meksew. U minn fejn jiġu dawk il-kaloriji ukoll aħjar. Mhux hekk, ideali jkunu healthy u U tista' jekk inti qed tagħmel intermittent fasting. Tista' ġifieri filgħodu tmur tagħmel weights il-gym, alla volja int ħadd ikol fis-sija. Jiflaħ ġismek li jew tmur tagħmel run eżempju, tista'. Diment li bniedem ma jkunx ibati minn pressjoni baxxa, ma jkollux bżonn xi raġuni oħra fejn jieħu mediċini filgħodu pereżempju. Again, kondizzjonijiet mediċini nitkellmu mat-tabib. Però għall-maġġoranza tagħna li aħna nkunu ħfief li inti għandek ħanuża l-kelma Maltija li stonku void jipperformjaw jagħmlu l-exercise aħjar. Ġifieri dika kważi vantaġġ għal ċertu nies bħal mija vantaġġ li taħdem filgħodu. U ħanidilkom għalfejn ukoll. Diġejja minn żmien l-antenati simi tagħna. Qabel ma kienux ipoġġu bil-qiegħda jordnaw u jasal l-ikel, trid tiżra l-ikel tiegħek, trid titla' mas-siġar, trid forsi taqbad xi annimal biex tiekol. Mela minn żmien żemżem, kif ngħidu bil-Malti, konna l-ewwel nitħabtu biex ikollna l-ikel mhux minn sbieħ tajjeb għadha qasra tixxeb diġà nista' noqgħod. Sibna kollox? Sibna kollox. X'inhu importanti, skużani. Alright, saqsi mhux problema. X'inhu importanti li niklu, l-iktar ikel importanti li niklu u kemm suppost niklu minnu? Proset. Mela, għal dieta personali jkun hemm dejjem nutritionist jew dietitians kwalifikati, dawk isiru jafu l-bniedem inside out u jistgħu jagħtuh pariri ċari. Ħa nitkellem b'mod ġenerali jien, tajjeb fejn tidħol l-erja tax-xjenza għal min jixtieq illi iżid it-toning biex bis-saħħa tiegħu mhux biss nidru aħjar, imma anke minn ġewwa inżidu dak li jgħidulu il-metabolizmu, ġifieri kemm ġismek anke jaħraq kaloriji. Illi dan iwassal biex naħarqu x-xaħam Charlene. L-ideali illi kważi nofs li kelli ħaniklu ġejji mill-proteini. Mela qed nitkellmu fuq inedej jiena nara li għandi laħam abjad, xi ftit laħam aħmar għaliex le, forsi bajt, Greek yogurt. Ħaxix? Il-ħaxix mhuwiex proteini. Mhijiex. Le, dak huwa sors mill-aqwa ta' fiber. Il-fiber jgħinna biex nmexxu li għandna mmexxu tajjeb qegħdi fuq television qabel id-disa. Jgħin ħafna funzjonijiet oħrajn, isibu wkoll illi jgħin anke għall-longevity, ġifieri biex aħna ngħixu għat-tul ta' żmien, il-fiber jgħinna biex anke s-saħħa tagħna tibqa' tajba għat-tul ta' żmien ukoll. Plus, forsi iktar ħaġa importanti jimlina, Charlene. Mela aħna għandna nofs li kell tagħna ġej mill-proteini. Li semmejt inti l-ħaxix ħajforma qisu imqar kwart mill-intake tagħna. Tajjeb. Ġifieri il-platt kwart ħaxix. Eżatt, għandek nofsu protein u l-kwart liħor kemm ikun tajjeb ukoll illi ndaħlu xi ftit complex carbohydrates jgħidulhom, ġifieri forsi qed nitkellmu fuq xi patata li by the way il-patata għandha reputazzjoni ħażina. Però dika meta tkun moqlija tajjeb jew marqa fiż-żejt il-problema. Eżatt. Il-patata hija waħda mill-aktar ikel li jimlina. Vera. Vera. U ġifieri għandhom postom ukoll, imma min ma jħobbx il-patata. Għandek dejjem ir-ross, chickpeas, kinwa. Hemm ħafna sorsi ta' complex carbohydrate. U hemm xi pjan, eżempju għandek familja, tfal u mill-mis hemm xi pjan li japplika għal kulħadd tajjeb jew kont ikollu l-pjan individwali tiegħu. Illum hawn ħafna riċetti tajbin. Issa daw ir-riċetti tajbin ngħidulhom tajbin għax ġejjin minn ikel illi jkun kemm jista' jkun naturali. Issa tgħidli allura ħriġna tal-familja u borna x'imkien ma nistgħux ta' kultant invarjaw mhux ovvja. Imma da nħobb inġib eżempju. Bilanċ importanti. Jekk jiena jrid ikolli introjtu mill-karriera tiegħi, ħafna mill-ġranet tal-ġimgħa qed naħdem. Kultant mort holiday. Ekku. Fis-sibtu l-ħadd forsi naħdem inqas jew ma naħdemx, imma fil-maġġoranza tal-ġimgħa qed nirsisti. Mela jekk jiena għandi target illi inkun aktar lean, ħanuża dik il-kelma, Charlene, kemm taqbel. Illi ġifieri kolli inqas xaħam u nkun iktar toned, forsi ħwejjeġ joqogħdu li aħjar. Inkun nista' nitlanka xi taraġġ u jkolli aktar nifs mhux inqas. Għal dawk l-ambizzjonijiet irrid nara li qed naħraq aktar milli nikol. U m'hawn xejn aħjar li jaħraq mix-xaħam, però anke jgħinna għall-moħħ, għall-ġisem. Ħansaqsik infatti fuq għall-exercise. Li huwa l-exercise, ġifieri. Hemm xi exercise li jistgħu pereżempju anke jien naf tenkoreġġi tfal li jista' jsir bħala familja hekk flimkien, apparti naħseb bixi, ġiri. Tajjeb ħafna. Mela, l-ewwel qabel kollox, speċjalment it-tfal, irridu nsibulhom xi ħaġa li jieħdu gost jagħmlu. Dik hija l-ewwel waħda importanti. U di ħanfehmu għalfejn anke fil-kbar, mela immaġina jiena mmur għand xi ħadd, għand fiżjoterapista pereżempju, u jgħidli Mattejus, l-hawn l-aħjar għalik ngħidlu sur fiżjo. Skużani, imma jekk forsi mmur darba, tista' tini xi ħaġa oħra li nista' nżomm tul ta' żmien,
u ħajd li mela prova melek jew prova melek. Issa dak kellimna f'każ ta' fiżjo f'każ ta' injuries li ġieli dik tkun l-unika għażla. Però għal maġġoranza tagħna hawn biżibilli għażliet. Għandek min jippreferi jmur il-ġim, min imur jiġri. Min u ħafna jippreferi jmorru ġo xi grupp fejn għandek coach li ħatajdilna x'ħan għamlu kif nagħmluhom. Nax tanka tagħmel kuraġġ b'xulxin. Nies oħra. Illi tgħid anke s-servikarġa pereżempju tgħid isma' ma kellix btejt immur ma bis-saħħa ta' Xarlin. Morna flimkien ekku. Morna. Fejn laqda hemm is-saħħa, aħseb wara tkun laqda fil-familja stess. Importanti li nrewmuhom u minn meta żgħiru b'dik il-mentalità. Ħafna lob illum ukoll u għaw lob li jinvolvi ċaqliq. Ġifieri dejjem għandek. Jiena infatti issa li bdejt nagħmel exercise, meta kont żgħira niftakar li dejjem fuq it-tarġa nara tfal jiġru u jien fuq it-tarġa nħares lejhom ma tlajx f'dak il x'ismu. Illum meħem allum iva ħed tfal. Issa qed nipprova niċċaqlaq nimxi niġri, ġifieri. Proset. Ekku, rridu nsibu iċċaqliq li joġobna. Eżatt. Għasanna fejn sejħulu exercise. Għandek min hobby, proset. Għana naqrid żgħar kemm jagħmlu differenza. Jiena naf nies pereżempju illi sempliċement kienu jieħdu soft drink mill-kbar, baqa l-istess soft drink biex ma nagħmilx reklami, però elbu għad-diet. L-istess soft drink. Ma bidlu xejn iktar, la żiedu l-exercise laqas bidlu l-ikel, għax frankaw dawk it-zokkor kollu. Raw bidlu kbar. U ma nafx naħseb illum soft drinks ukoll anke diet, ġieli jgħidulek it's not healthy xorta. Mela, very good point u li qed ngħidu huwa. Inta tallimna ma. La xejn, imma li qed ngħidu huwa dan, isma' pass il-qudiem. Mela minn full sugar għal diet huwa pass. Diġà hemm id-differenza. Il-qudiem. Per eżempju għall-exercise għandek min qabad drawa sabiħa li flok ma juża lift jaqbad it-taraġ. Eżatt. Ma bidejna affarijiet żgħar li ħajjagħmlu differenza. Ma tibda qara kemm qed inħossni aħjar qed inżid in-nifs. Għall-erwieħ qed niċċaqlaq naqra bil-qiegħda dejjem il-patata toġani u bdari għajma lemma jmala. Vera. U ħaġa ġib l-oħra mela ħa niċċaqlaq aktar. Kollox hekk jibda. U mbagħad inħarsu lura u ngħidu imnalla xi sena ilu kont dejt nuża t-taraġ kemm illum il-ġurnata qed nagħmel exercise ieħor. Eċetera. Mela, diġà semmejtilna ħafna tips, imma hemmhekk xi pariri oħra jew tips iktar li nistgħu naddulhom it-telespettaturi. Ringrazzjak. Mela, għal min joġbu l-aktar exercise rikomandat ikun exercise li juża minn fuq s'isfel. Dak li jgħidulhom full body workouts. Għax meta aħna qed ninvestu biex aħna inżidu il-muscle tone tagħna, mela nistgħu nużaw ġisimna stess, nistgħu nużaw dumbbells jgħidulhom kettlebells, nużaw reżistenza. Min qiegħed id-dar, pereżempju fi żmien il-pandemija konna ċumbum f'daqqa waħda mill-lum għal-għada il-ġims ġew magħluqin. Iva. F'daqqa waħda ridna naraw x'ħan nagħmlu. U għandek weights, għandek reżistenza, nista' tużhom id-dar. Daw il-jerrycans pereżempju tad-detergents. Għandhom handles. Simlihom bil-dak mela tuża. Bis-sapun jew bl-ilma jew bil-ross. Fl-ixken tal-ilma, ilma, sapun, ross, mela inti tista' tvarja anke ir-reżistenza li qed tagħmel. L-iktar ideali li jkun hemm coach li qed tgħidilna jew jgħidilna x'ħan nagħmlu kif nagħmluhom, ħalli anke il-qagħda tkun tajba. Mateus, importanti li jkollok instructor jew taqbad u tmur u tgħid jiena llum ħanibda. Fimni, jiena li jiena coach, naturalment il-parir li ħanati wara dejjem ikun hemm coach. Għax qabli l-eżerċizzju lu tepa lija mhux tepa Xarlin. Jew xi wkoll. Jew hekk jinġeri wkoll. U li jiddiżappuntana ħafna anke f'ħafna gyms mad-dinja kollha huwa li bniedem għax ma jafx għandu jagħmel jew ħajamel l-istess ħaġa u ħajiddejja, jew ħajħossu qisu n-naġa l-mitlufa u jitaw mhux posti. qalbu. U allura ħarġgħu niġu l-istess argument tal-bidu. Jiena qed tinsib xi ħaġa illi qed nieħu gost biha u li qed nara riżultati u nibqa' nagħmilha tul ta' żmien. Mela normalment min imur waħdu ġo post mitluf, bħalma jiena u jitqubija jidhom, immaġna jiena mmur nipprova nagħmel il-bale waħdi. Mhux hekk. Mhux hekk. L-inqas bniedem koordinat fid-dinja biex taħseb aħseb wara. Bħali l-istess. Il-ħin għaddejna interessanti ħafna da suġġett qatt ma tista' tieqaf kważi titkellem fuq. Għasalna biżżejjed irdu nerġgħu ngħidulek darb'oħra. Mateus, hawnhekk għandek ftit regali min-naħa tagħna, għandek xi ħaġa mantlen vintage jekk tittiftaħax din l-unika ħaġa magħluqa. Ktieb. Nista' taħ qudiem kama. Mela, għandek ftit ħelu ta' barigozzi. Grazzi. U dik candy jar? Raw, aħjar ġiet basket kbir miegħek. Di candy jar nafu li għadna kemm tkellimna fuq il-inizjali apposta. Mela, posta li. L-vintage vera ħadu ħsiebna. U għandek di pen holder. Thank you. U proset. Grazzi Matteus tal-li inaqqat magħna. Aħna nerġgħu nkunu magħkom ħanaddu għal pawża qasira ta' riklami.